Inti sibti tradi de soldanis fil-Bibliotek Nazzjonal de Franz. Tista' jgħidilna xi ħaġa dwarha? Din dittra hija mibuta minn de soldanis b'risposta għad-ittra li Turgo li konna qed nsemmu l-ewwel. Issa Chevalier Turgo li ta' min jgħid illi huwa kien il-Ministru tal-Finanzi ta' Luigi 16, dana Turgo kien ġie nominat gvernatur ta' Gujana u ritaħajjar kif għedna l-ewwel, ritaħajjar lil de soldanis biex imur hemmhekk. Issa din l-ittra hija mela risposta għal bispjega għar-rifjut tiegħu għax huwa r-rifjut dan jmur. L-ewwel ħaġa, l-ewwel raġuni li ta' kienet illi li hu għalaq 50 sena u li issa għadda żmien tal-avventuri. It-tieni waħda kienet illi issa minn ftit ta' żmien qabel il-bajjida tansan kien waqqaf il-Biblioteka Pubblika u talab lil de soldanis biex ikun l-ewwel bibliotekarju. U allura lil Turgo qallu jiena issa ndid il-biċċa xogħol, diġà bdejt nifforma il-katalogu, eċċetra, però qallu jekk jiena ntaqa' xi Maltin li jkunu jridu jiġu Gujana, jena les biex nħajjarhom biss għajdli illi daw ma tgħaslu Marsilja minn Malta, trid tgħidli dawna x'iridu jagħmlu biex jiġu Gujana, ġifieri ħaseb anki fil-futur ta' daw il-Maltin li kienu lesti għal din l-avventura. Bej wieħed ieħor imbagħad ikellmu jgħidlu xi ħaġa oħra fuq innifsu, jgħidlu issa inti kemm ħadd biddel affarijiet, il-klima se tkun differenti, insomma ġifieru jispiċċa l-ittra fuq dan it-twan.